Il-grupp Maypole li naqat ma' Kassar Shipyards u St. James Hospital, 3 negozji tal-familja biex b'investiment konġunt twaqfet l-akkademja Eva li qed tagħti korsijiet wara li sieħbet mal-kulleġġ ta' City of Glasgow biex ġie ċertifikat il-kors moti f'pajjiżna. Parti mill-proġett tagħna wkoll kien li niftħu akkademja. Ħassejna l-bżonn niftħu akkademja għal sezzjoni vokazzjonali, primarjament fuq is-sena tal-ħobs u tal-furnara, u li l-akkademja konna ftaħnija in collaboration ma' family run businesses oħrajn bħal St. James u Kassar Shipping. L-iskop tal-akkademja hija biex nerġgħu nqajmu s-sena tal-furnar kemm mill-aspett prattiku kif ukoll mill-aspett akademiku. Waqt żjara fil-fabrika tal-grupp Maypole f'Talħanda, il-Prim Ministru Robert Abela ingħata tarif dwar din l-akkademja u ra l-investiment li l-grupp Maypole għaddej bih. F'laqgħa ma' tmexxija tal-kumpanija l-Prim Ministru Abela assigura li b'ekonomija b'saħħitha pajjiżna jibqa' jappoġġja l-investiment fosthom dak lokali biex ikompli jiġġenera aktar ġid. Waqt li kienet jiltaqa' mal-ħaddiema tmexxija tal-Maypole spjegat lill Prim Ministru Abela kif il-grupp wettaq investiment qawwi billi xtara binja sħiħa li fiha topera l-fabrika tal-forn tal-Maypole. Investiment ta' 11 miljun euro li miegħu intefqu wkoll 2 miljun euro oħra biex is-sular tisfel tal-binja ġie konvertit ħalli jaqdi l-operat. Il-kumpanija ddejja wkoll b'investiment ta' 2,5 miljuni f'makkinarju ġdid. Żied jingħad li f'dawn l-aħħar 7 snin il-kumpanija komplet tinvesti fil-ftuħ ta' aktar ħwienet biex tlaħħaq mad-domanda ta' suq. Dr. Abela qal li b'ekonomija b'saħħitha li fl-aħħar jiem ġiet anke ċertifikata mill-Fond Monetarju Internazzjonali bħala waħda li m'għandix bżonn sorveljanza ta' kull sena, Malta issa tħares il qudiem biex tkompli tafas fuq il-kwalità. Għalli dan qed isir fi sfond li pajjiżna issa se jkollu l-Viżjoni Malta 2050 fejn jista' jagħżel l-investiment li jaqbel lil pajjiżna allinjat mal-qalbi diġitali u sostenibbli.